hija qiegħed fit-tarf. Hekk qaltilna kemm il-darba tul l-intervista Marie. Marie qaltilna kif huwa beda juża droga meta beda jiffrekwenta ċertu ħbieb madwar 3 snin ilu u llum qiegħed fil-qiegħ. Ispjegat kif huma dejjem fittxew l-għajnuna għal huwa, ċemplu lil ħafna nies iżda kollox kien għal xejn. Marie qalet li kien hemm drabi oħra meta huma rnexxilhom jikkonvinċuh jidħol għal programm ta' riabilitazzjoni, iżda meta ħabtu l-bibien ħadd ma kellu post għalih. Meta iddeċidaw li jidħol wara aħna kemm konna jenna nippuxxjaw biex forsi jagħmel programm, qalulu l-bifuċċju għax qalulu li post m'hemmx. Dar reġa' mar u reġa' qabad dik it-triq għal milli kien. Ftit tal-jimilu huwa ddeċida minn jeddu li jipprova joħroġ minn dan il-vizzju ikraħ u jagħmel il-programm ta' riabilitazzjoni. Qalulu li biex ikun jista' jiġi konsidrat għall-programm irid jagħmel 4 ijiem l-Isptar Monte Carmeli. Issa meta ddew ftit ġranet qalulhom li għandhom stennija ta' 9 jew 10 ġimgħat biex ikun jista' jiddaħħal fi programm. Dan li din jgħidulu erġa' mur fit-triq. Diġà qiegħed fil-qiegħ, ġifieri da ma nafx jgħidu ħafna bl-għajnuna li hawn mentri mu veru xejn. Marie qalet li meta marru laqdiet li joffru l-programmi fl-Isptar Monte Carmeli biex jaraw min mill-pazjenti jikkwalifika l-programm qalulhom li hemm ħafna aktar qabel huwa. Hi qalet li t-tobba jafu sew il-problema li għandu u jafu wkoll kemm importanti li jingħata għajnuna immedjata. Iżda huwa diġà qal li jekk mhux se jidħol fi programm fil-jiem li ġejjin u beħsibu joħroġ minn Mount Carmel u ma jerġax jidħol. U bekk jerġa' jkun kollu għal xejn. Marie spjegat kemm hu diffiċli għal persuna bil-vizzju ta' droga biex ifittex l-għajnuna u għaldaqstant kemm importanti li l-għajnuna li tingħata tkun immedjata. Isemmit ukoll nuqqas serju ta' sodot fih dan l-aġenziji li joffru dawn il-programmi u kemm il-problema hija waħda mifruxa ħafna u li huwa mhux waħdu fis-sitwazzjoni li qiegħed. Marie għamlet appell imqanqal sabiex xi ħadd mill-awtoritajiet jagħmel kuntatt magħha biex jgħinha toħroġ lil huwa minn dan il-vizzju qabel ma jkun tard wisq. Mistoqsija x'inhuma l-biżgħat tagħha fir-rigward tas-sitwazzjoni ta' huwa hi qaltilna hekk. Qiegħed fit-tarf li tmur tiġbru minn mal-art. Tara l-ommu kull missierek, jiċemplulek, jikbu. Ma jafux it-tifel tagħhom kif x'ħajġri minnu, kif ħajspiċċa, jarawh fis-sodda, miklu fl-insensieħ. Qed tistenna, qiegħda t-tifel qed tistenna minn ħina l-ieħor, il-bambini se jaħdmu. Marie saħqet sal-aħħar li mingħajr l-għajnuna tal-awtoritajiet biex dan ir-raġel ikun jista' jieħu lura ħajtu f'idejh mhux se jaslu qatt. U stqarret li mingħajr din l-għajnuna ma jafux iktar fejn jistgħu imorru.